نهججكم biex nisimgħu sewwa għax dak kollu li ħanitkellem fuq il-lejla apparti li hemm ħafna dejjem iktar xi tajt. Imma jekk intom tiftħu għajnejkom u tiftħu idnejkom għal dak li ħanajt, nemmen li tkun kunu qed tippreparaw ruħkom biex tkunu protetti minn dak li diġà qed iseħħ u minn dak li jrid ikompli jseħħ u jiżdied. Ejja nitolbu l-ewwel. Għalhekk itolbu miegħi minn qalbek biex tipprepara ruħek tirċievi mingħand il-mulej. Kulħadd minna jitlob miegħi issa stess. Mr. Qaddis, kellimni mill-kelma qaddisa tiegħek. Spiritu Santu, għatini revelazzjoni. Ftaħ li għajnejja biex nara affarijiet li qatt ma rajtu qabel. Mulej għajjimni minn kull forma ta' raqda spirituali u alienazzjoni biex jiena nifhem sew iż-żminijiet li qed ngħix fihom u nifhem x'qed jgħid l-Ispiritu Santu lill-Knisja u l-poplu tal-Alla. Jiena lesti nilqa' l-kelma tiegħek u qatt iktar ma nerġa' nkun l-istess iktar fis-sem Ġesu Kristu ta' Nażaret. Morru fil-ktieb tal-Apokalissi kapitlu 13. Il-messaġġ tal-lejla ħajkun fuq l-aħħar ta' żminijiet. Però b'mod partikolari ħajkun fuq kif il-pjattaforma tal-Antikrist qed tiġi mħejjija. Il-pjattaforma tal-Antikrist u tas-sistema Antikrista u l-istaġun li din fih mhijiex iktar xi ħaġa fil-futur. Hija diġà daw. Apokalisti 13. Ovvjament, għal dawk li intom qatt ma għamiltu studji tal-Bibja, hemm ħafna x'tistudja fuq dan il-kapitlu, però prattikament qed jitkellem u xi ħaġa li tiġobni fuq waħda mir-revelazzjonijiet li jiena tallimt li daw l-annimali jissemmew kollha diġà qegħdin preżenti f'mostna bħalissa. Mhux qed nitkellem għad-żu. Qed nitkellem hemm ħafna studju, ma rridx niftaħ ħafna fuq għax nispiċċa nagħmel kors ħieħ u tispiċċaw toħorġu minn hawnhekk xahar ieħor. Allura, let's get to the point, ħana bdew naqraw minn vers wieħed. Pratikament qed jitkellem fuq id-dragun li huwa id-demonju jgħaddi l-qawwa tiegħu lill-bima. Mela l-bima u d-dragun mhumiex l-istess ħaġa. Ħanidilkom minn issa malajr biex inħaffef u naqtawha fil-qasir. Il-bima hija kollezzjoni ta' pajjiżi li jkunu qed jinfluwenzaw u jmexxu minn quddiem il-governanza dinija fejn l-Antikrist ikun qed jaħkem fuqha u jkun qed imexxi permezz tagħha. Rajtiela mill-baħar bima, il-baħar mhux jiġifieri l-baħar tal-ilma ġifieri qed titkellem mill-popli, il-kelma baħar tfisser il-popli. Il kellha 10 qrun u 7 irjus. Baxar diademi fuq runa u isem middaj fuq irjusa. Daw l-irjus kollha huma sinifikati, hemm minnhom li jfissru pajjiżi, saltniet, governanzi, u hemm minnhom ifissru wkoll mexxejja. Vers 2. Il-bima li rajt kienet qisha ta' pantera, pantera, markaw dik. Riġlejha tħal ta' ors, l-animal li ħor huwa l-ors. ħalqa donna tal-jum. Mela biex inkom tkunu tafu, jiena nemmen u bħafna oħrajn jemnu ida jirrepreżentan il-Ġermanja, ir-Russja u l-Ingilterra. Issa, jekk ma temmenix dik, don't worry, it's not important. Important sa ċertu punt, imma jekk inti taqra l-istorja u tmur anka tistudja wkoll Daniel, sewwa ktib ta' Daniel u Ezekiel, tara li dejjem jirreferu l-istess ħaġa, okay? Però jekk ma temmenix mhux dik l-iktar ħaġa importanti, imma biex intom tkunu tafu li dawn il-pajjiżi diġà jeżistu diġà dawn, ovvja. Id-dragun huwa d-demonju ta' lil din il-bima, lil din il-governanza, dawn mhumiex li ta' l-unika tliet pajjiżi, imma anke kintom tindunaw huma pratikament xi wħud mill-pajjiżi li iktar jiddominaw id-dinja, il-kummerċ tad-dinja, l-influenza tad-dinja, dak kollu li jsir fid-dinja u bħalissa speċjalment jekk meta tħares l-ors, ir-Russja
żgur qed jiddomina x-xena f'waħda mill-affarijiet li qed jiġru madwar id-dinja. Id-dragun ta' qawwa tiegħu u t-tron tiegħu u seta' kbira, ġifieri l-bima ta' ħafna awtorità u qawwa fuq id-dinja. Waħda mill-irjus tagħha kienet qisha midruba għall-mewt. Ġifieri waħda minn dawn l-irjus aħna nafu li mill-irjas hekk inti tittemmen bħalma nemmen jien u bħalma jemmnu ħafna, sewwa di mhix kwestjoni ta' salvazzjoni, imma l-irjus, wieħed mill-irjus li kien midrub huwa l-Ġermanja. Il-Ġermanja kien hemm żmien li qed maqsuma u issa dik il-qasma fiqet. Waħda mill-irjus tagħha kienet qisha midruba għall-mewt, imma din il-ġerħa għall-mewt kienet infejqa. U d-dinja kollha baqgħet mistaġba bil-bima. U nxteħtu jagħtu qima lid-dragun. Din irikom tagħmluha underline highlight. Inxteħtu mela dawk kollha li kienu taħt parti mill-bima u qed nitkellmu fuq pajjiżi, popli nies, miljuni ta' nies. Xtaħtu jagħtu qima lill-bima, lill-bima li kien ispirat u qed imexxija d-demonju. U qalu, minnu bħal bima u min għandu ħila jitqabad magħha. U natala fom li jgħid kliem ta' gburija, di żgur tara f'kull kantoniera, inkluż ġa pajjiżna, l-ispirtu ta' gburija u propaganda ta' gburija tissejjaħ pride. Kull imkien. U tawa wkoll seta biex tħaddimha għal 42 xahar, din huwa 3 snin u nofs, once li tibda it-tribulazzjoni li ħafna jemnu li qiegħda kantuniera l-bord. Jekk aħna nemnu, skont iskrittura, Efesin kapitlu 4 vers 11-12, Atti 13 vers 2, l-ewwel Kortin kapitlu 12 vers 28-30, Atti kapitlu 10 vers 27 qudiem, tgħidlek li fil-Knisja sallu mill-ġurnata hemm profeti. U għal dawk li intom tħobbu segwu x'tgħid l-Iskrittura u x'tgħid l-Ispirtu tal-Mulej f'dan iż-żmien profeti jitkellmu li aħna deħlin fi żmien ta' tribulazzjoni kbira. Id-dinja tiġa qedem, l-istage, il-pjattaforma tiġa qedem. U fetħet fomma biex tidaj kontra Alla, mhux jiġifieri bħalma jagħmlu ħafna Maltin ta' jidaw, avolja ħażin u jekk inti tgħix tidaj u middaj tintilef. Għax Apokalissi u anke fil-ktieb ta' Eżodu kapitlu 20 tgħidlek li min isemmi l-isem Talla fil-batal u jagħmlu biex xenxilli kollha bħalma jagħmlu Maltin u għawġin mhux talli huwa dnub talli tkun misħut. Imma fetħet fomma u inti ma tistax tkun il-ġenna misħut. 1+1. U fetħet fomma biex tidaj kontralla l-bima. Ejduli jekk din il-bima kux qed tidaj kontralla. Ħares lej Pariġi. Dat kontralla din il-bima Pariġi. Hemm profesiji wkoll ta' erda ġejja fuq Pariġi. Li kieku jiena Kristjan illum il-ġurnata ngħix Pariġi, jekk Alla ma sejjaħniex biex nevanġelizza ġo Pariġi diġà tinfittex post fejn imur noqgħod. Pariġi, l-Ingilterra, daw jidaw kontralla pubblikament bħalma tjamlu f'pajjiżna da ġifieri, inkluż il-governanza li għandna bħalissa. Mhux għax qed ngħidilkom li ġejja ħadd tkun xi ħaġa aħjar, għax il-governanzi tad-dinja ħajmorru mill-lar għall-lar, il-Knisja trid issir aħjar biex il-Knisja tkun tiddi u titkellem bil-lubija tal-Alla fiha. Amen. U fetħet fomma biex tidaj kontralla da bismu u bil-post fej jammar u b'dawk li jamru fis-sema. U natala lil din il-bima li daw il-pajjiżi li tagħmel gwerra lil qaddiżin. U anke għal xi żmien tal-libhom. Il-persekuzzjoni li hemm madwar id-dinja, isimgħuni aħwa, l-ikbar persekuzzjoni, l-ikbar grupp ta' nies persegwitati fid-dinja huma bla dubju il-Kristjani. Tawa wkoll seta' fuq kull tribu, fuq kull poplu, kull sin u kull ġens. U nxtaħtu imu, għamlu underline dik il-kelma, imu. Daw kollha li jagħmlu fuq l-art. Li samet twaqif tad-dinja isimha mhux imniżżel fil-ktieb tal-ħajja tal-ħaru fil-maqtu ta' Ġesu. Make sure li jismek huwa miktub fil-ktieb tal-ħajja. Jekk smajt il-verità u ċħatta ismek ġie mħassar miktub tal-ħajja. ħajisma min għandu widnejh, waħda mqar biżejjed.
10 min għandu jinqabad il-sir fil-jasar imur, min għandu jimmut bis-sejf imut. F'dan qiegħed is-sabar u l-fidi tal-qaddisin. Il-qaddejja u l-ħżiena tal-bima. Imbagħad rajtila mill-ard bima oħra, dan huwa l-profeta fals. Li wkoll ħafna jemmnu inkluż jien diġà qiegħed preżenti. Imma ħafna minnhomx lestu li tammettuha li hu. Komplu simgħu. Jekk intom tħobbu l-gideb, mela jisaqilkom tiġu mqarqa għax il-verità battuha. Ma tħobbux il-verità. Bħalma li tgħid iskrittura fl-ewwel Tessalonikin kapitlu 3, kapitlu 2, tgħidlek Alla batilhom spiritu ta' gideb biex jemmnu l-gideb għax ma ħabbewx il-verità biex isalvaw bija. Imbagħad rajtilha mill-ard bima oħra li kellha żewġ tiqrum bħalma ta' ħaruf. Di kienet bima żgħira ġifieri u kienet titkellem bħal dragun. Hija tħaddem is-seta kollha tal-bima qudiemha stess u ġie l-art lil dawk kollha li jagħmlu fiha għamlu underline. X'jagħmlu? X'ġielhom jagħmlu? Iqimu l-bima ta' qabel li l-ġerħa tagħha għall-mewt kienet fejqet. Xettilkom biex tagħmlu highlights kad darbit sar sissa? Il-qima, kulħadd jgħid il-qima. U hija tagħmel sinjali kbar hekk li saħansitra tinżel nar mis-sema fuq l-art quddiem il-bnedmin. U tawa s-seta daw by the way xi ħaġa li diġà għamlu anke nistalla Elija fit-Testament il-qadim u anke jagħmlu nistalla propju fi żminijiet li aħna deħlin fihom. X'il-Bibja tgħidlek iż-żewġ xhieda wkoll ikunu kollhom is-seda isejħu in-nar mis-sema. Issa daw ix-xhieda hawn min jgħid jew huma żewġ persuni. Mose, Enok, Mose. Jew nkella huma żewġ popli. Jew il-Knisja u l-Lut. Għax huma l-unika żewġ patti li Alla jitkellem fuqhom fil-Bibja. L-unika żewġ popli li Alla għamel patt magħhom. Issa biex ħadd ma jifhimni ħażin, il-Lut kollha biex jisalvaw jidħlu l-ġenna xorta jkollhom iridu jaċċettaw il-Messija Ġesu Kristu. Amen? Imma m'għandix ħin bħalissa żgur m'għandix ħin biex noqgħod ngħidha kollu. Vers 14. U tawa s-seta li tagħmel is-sinjali quddiem il-bima lil din il-profeta fals. U bihom jgħid qarra bejn in-nies tal-art. U tgħidilhom isawru xbija lil bima li kienet qalet iddaqqa ta' sejf u baqgħet ħajja u tawa wkoll is-seta li tagħti l-ispirtu ta' ħajja li xbija tal-bima xi ħaġa li faċilment illum issir li xbija tibda titkellem. Faċilment illum qegħdin fi żmien tal-AI li ħanejt issa l-AI mhux ħajju peċi li ħanejda. Ma nafdaħx. Għaxu minnkom tiġa tajtuħ kollox fuq plat l-AI. U tawa wkoll is-seta li tagħti l-ispirtu ta' ħajja li xbija tal-bima biex jukul titkellem u twassal għal-mewt lil minu jinxteħed qim xbija tal-bima. X'jagħmel? Għal darb'oħra hija dura xbija. Hija ġija lil kulħadd. Araw moħħkom hawn 16. Din il-bima, din il-governanza, din it-tmexxija madwar id-dinja li ħad iddomina d-dinja bil-qawwa tad-demonju hija ġijal lil kulħadd iż-żar u l-kbar, l-onja u l-foqra, il-ħilsa u l-ħsiera, kulħadd isirlu marka fuq idu il-leminija jew fuq ġbinu. Biex ħadd ma jkun jista' mingħajr din il-marka jixtri jew ibih jekk ma jkollux fuqu il-marka tal-isem il-bima jew tan-numru ta' insima. Imkien affarijiet, il-marka, l-isem jew in-numru. Hawn qiegħed l-erf min għandu moħħu ħajobsor x'inhu n-numru tal-bima għax numru ta' bniedem hu u n-numru tagħha huwa 666. Mela, intom bidu ngħidu x'jispikka f'dak il-kapitlu? Lid-demonju irrid il-qima. Issa simgħuni sewwa titkellmux bħalissa. Wara taqsu kemm tridu mistoqsijiet issa saqsu xejn. Isma' biss. L-ikbar u l-iktar ġlieda prinċipali fid-dinja hija lil min tqim. Issa l-problema ta' ħafna inkluż Kristjani meta tgħidilhom tqim tfisser di jara. U vera, hekk tfisser, però mhux biss.
Għax mhux ħadkun daqshekk kovja. Il-kelma tqim tfisser li inti xi ħaġa ħatfitlek ħajtek u di xi ħaġa jew xi ħaġijiet jew affarijiet ma tgħix mingħajrha. Ħafna min-nies ma jafux li jqimu il-flus kontinwament. Kif taf passer? Għax id-deċiżjonijiet li jagħmlu fuq ħajjithom dejjem ċentralizzati x'ħajaqilgħu jew x'ħajtilfu. Għaliex taħseb għandha wkoll x'taqsam li mingħajr din il-marka tal-Antikrist, tad-demonju, mingħajrha ma tistax tkun bieħ u tixtri, ma tistax tagħmel kummerċ, ma tistax issifer, ma tistax taqbad tal-linja, ma tistax mur għand tal-grocer. Sakemm tqima. Ara ħafna mhux ħajkollhom problema jieħdu għall-marka. Għax diġà ippreparati għall-marka. Diġà huma mifnijin, iggovernati, maħkuma, bimħabba għal-flus, greed. Problema tal-gvernijiet ta' pajjiżna, tal-Amerika, tal-Ewropa. Għala bibhom mill-moralità. U għala bibhom jekk inti tiskandalizzax it-tfal żgħar fit-toroq fuq il-beaches ta' Malta, wow, dex, fuq il-ixtajtut. Għala bibhom xteġi għatallem it-tfal jekk tiskandalizzhom laqwa l-flus. Laqwa li il-bima tatina l-flus. Għax inkella jekk aħna ma nagħmlu ċertu affarijiet il-bima ma tinix flus. Taf il-gvern tagħna jekk jimxi. Tafu l-gvern ta' Malta jimxi. U dak mhux għax huwa kulur jew ieħor. Għaliex jgħaddu ċertu liġijiet f'pajjiżna? Għaliex inkella il-bima, il-Ġermanja, Franza, ma teħx flus. Għalhekk jgħalmu il-perverżjonijiet imxajtna f'din il-ġurnata li qed ngħixu jiena u int fiha li tfal iż-żgħar u jħawdulhom il-pedamenti ta' qalbhom u ta' moħħhom u jbatuhom lok id-dar mimlija mxjaten. Għax fejn hemm il-perverżjoni hemm l-infern. U ħafna mill-Kristjani x'jagħmlu? Xejn. Hawn hija ċ-ċajta tal-biki. Aħna suppost nsejħu skont l-Iskrittura aljeni fuq din l-art. Imma l-maġġoranza tal-Kristjani vera aljeni, imma bosta minnhom huma aljenati. Għax aljen tfisser li inti għalkemm inti hawn imma m'intix ta' hawn. Ma tant hawn Kristjani li anka s-sistema tal-bima tiġa ħakmithom. U kollox tiġa jgħataw. Il-pjattaforma, il-tron għall-Antikrist, jgħataw, tiġa jgħataw. Kemm jiġi? U jieħu over. Però f'ħafna nies tiġa over. F'ħafna pajjiżi tiġa over. Mur għamel dak li għamlu Pariġi, għamlu kontra Mohammed. Jew l-Islam. Mux qed ngħidlek li għandek tagħmlu, imma tnejdlek li kieku l-affar l-istorja tispiċċa differenti ħafna. Jiena ma rajtx minuta Olimpjadi. Għax jiena bojkot jgħidu totali. Tgħidli ma msiken dak kieku msiken jaħassa dawk l-atleti. Ma ngħidlek ħaġa ħwa. Aw minnkom, u inkluż jien, ħajkolkom tagħmlu deċiżjonijiet fejn ħadd tispiċċa tiddependi fuq ruħkom. Mhux medalja. Kieku jiena kelli t-tifel tiegħi kemm l-Olimpjadi. Ngħidlu aqbad l-ajruplan u allura ta'. Ma rridekx tieħu sehem f'dik il-perverżjoni ta' ħmieġ. Number one jiena mhux ħansegwi. Il-pjattaforma tal-Antikrist ġew edha għaw u l-maġġoranza tal-Knisja ma tagħmel assolutament xejn. Anzi, biċċa kbira mill-Knisja hija tiġa parti mill-sistema tal-bima. Għax hekk intom ma kontux tafu, ħajkun hemm żewġ mexxejja prinċipali, governattiva u reliġjuża, u t-tnejn diġà jeżistu.
Id-nej tiġa jeżistu. Kama minnkom temnu li l-Antikrist tiġa qiegħed hawn. Oli dejkom, ħarsu madwarkom. Intom intom tafu x'intom tgħidu. Bosta profeti talla jgħidu l-Antikrist tiġa qiegħed hawn. Ħana ġan saqsilkom ta' u tniżilx dejkom qabel ma jgħidilkom. Kama minnkom temnu li l-Antikrist tiġa qiegħed hawn oli dej. Ħarsu dak mintom x'għattallu għajdejkom, ħarsu madwarhom. Ħarsu madwarkom. Taraw issa jew daw kollha tarasom ta' għajdihom molli jaġġastat jaħolmu. Sewwa? Jew nkella vera. Jekk vera, mokkom hawn. Jekk il-persuna tal-Antikrist bħalma xi profeti qalu li tiġa qiegħed hawn, vera qiegħed hawn, ħafna minnkom mintomx ħataraw il-pensjoni. Xi tfisser? Qed taqbdu xi ħaġa tagħmlu 1+1. Jekk l-Antikrist bħalma ħafna diġà jagħmlu mhux l-ispirtu tal-Antikrist, l-ispirtu tal-Antikrist diġà ilu hawnhekk fuq 2000 sena. Il-persuna tal-Antikrist. Jekk il-persuna tal-Antikrist, kemm minnkom jagħmlu lil profeta falsi ġa qiegħda. Tabmen il-profeta falsi qiegħda? Sena ftit. Jekk hawn il-profeta fals, hawn l-Antikrist. U jekk hawn l-Antikrist jiraw inti dal-waqt għan inħatfu. Jekk inti vera ta' Kristu. Ftakar, daw irdu jkunu kollha preżenti fl-istess żmien. L-Antikrist u l-profeta fals. Ir-reliġjon falsa, is-sistema falsa. Is-sistema governattiva falsa. Ejduli is il-governanza per eżempju tal-Amerika bħalissa. Ta' Franza. L-Ingilterra. Feqgħod smajna fl-istorja ta' dawn l-aħħar snin kemm inna aħna jiena u inti ħajjin, il-biġġa kbira minnkom. Vera Kristjani dejjem kienu jiġu persekwitati, imma ħafna mill-persekuzzjoni konna nisimgħu pereżempju f'pajjiżi Arab Musulmani fejn jiġu persekwitati. Jew nkella f'pajjiżi Induisti radikali. Mhux pajjiżi Kristjani, suppost. Kristjani tiġu persekwitati ġo pajjiżi Kristjani suppost. Knejjes maħruqa, Kristjani msawta, Kristjani irrestati, Kristjani maqtula. F'pajjiżi suppost avvanzati fejn jemnu fid-demokrazija. Fejn jemnu fl-ugwaljanza. Imma nfari fil-verità, mhux ugwaljanza qed imexxu dominanza, immexxija mill-bima taħt l-influenza tad-demonju id-dragun. U imuha kif? X'la inti ċedejtilha qed ima. La inti baxxejt rasek għaliha. Baxxejt rasek għalija. Inti parti mis-sistema tagħha. Ħa ngħidilkom xi punti. Morri fit-tieni Pietru. Tieni Pietru nej. F'daw l-aħħar snin xrajna f'Malta. Kristjani jiġu bbulijati. Kristjani jiġu mkasbra. Kristjani jiġu mgħajra. Kristjani jiġu bbulijata minn inkluż membri parlamentari. Fejn smajniha fil-pajjiż tagħna, apparti fi żmien ta' ħafna snin ilu. Kristjani jiġu bbulijati. U mbagħad tibgħat biex ikellmuk ma jkellmukx. Għax huma cowards, huma pupazzi tal-bima. Ibidlu liġi mħabba fik. Tiċċalenġhom ikellmuk. Ma jibgħatux għalik għax huma cowards, għax huma pupazzi tal-bima li huwa governat mid-demonju.
L-abort! Xorta iridu jidaħluh, ħafna iridu jidaħluh. Din hija s-sistema tal-bima aħwa. Edaw! Taħt imnieħrek. Ja cowards. Ja għatta cowards. Tini Pietru. Mela, ħanibdew naqra minn vers, tista' taqra kollu il-passaġġ. ħanibdew naqraw minn vers. Vers 11, madan kollu l-anġli għal-kem gbar fil-qawwa u fil-seta, ma jkasbruhomx u ma jaksuhomx qudiem il-mulej, imma daw bħal bejjem bla raġuni li minnhom infushom twildu biex ikunu maqbuda u maqtula, jkasbru dak li ma jafux, ma jarfux. Għalhekk bħal bejjem jinqerdu jieħdu l-ħlas tal-ħżiena li għamlu għalihom il-pjaċir tagħhom u x-xalar ta' binaru ma tbajja u ħmieġ fostkom, jiklu magħkom u gostihom iqarqu bikom. Għajnihom medjin bin-nisa żinja ma jiġbaw qatt mid-dnub u jqarqu bid-dajfin. Qalbhom imdorrija mir-rejba misħutin li huma. Pietru jitkellem ma qallhomx imberkin, qallhom misħutin. Dbedu mit-triq id-dritta u ntilfu, infnew, imxew wara Balam bin Basor li jażel liħ il-ħażen imma li kien il-ċanfara l-ħsara li għamel. Meta l-ħmara, ħmar tabija, bla klim tkellem bla bħal bniedem u razzan il-bluwa tal-profeta. Huma ejjum bla elma sħab misjuq bil-rifnu. Dlamijiet l-aktar korroħ hemm lesti għalihom. Le mhux kulħadd ħajsalva da. Klim Krestu. It-triq tat-telfin hija wiesa u ħafna għaddu minna. Triq tas-salvazzjoni hija ftit dejqa u ftit isibuha. Għax da bil-klim gburi, dawn bil-klim gburi arroganza u gburija. U firħa tagħhom u bil-ġibdiet ħżiena tal-ġisem imqarqa. Iqarqu b'dawk li bil-kemm għadhom kemm ġew meħlusin minn ma dawk li jgħixu fl-iżbal. Iwadhom il-ħelsien. Xi ħaġa interessanti. Isn't that kontu intom tafu li waħda mill-affarijiet li anka bosta gvernijiet ta' madwar id-dinja iwedu l-poplu l-ħelsin. Imma jekk intom tinnotaw, iktar libertà u ħelsin qed jitnaqqas. Kemm tafu nies, jekk mhux intkom stess, li qabel kontu toħorġu madwar ir-raħal tagħkom timxu fil-għaxija illum ma tażżerdawx wara ċertu sigħat ma toħorġu ġar-raħal tagħkom stess. Olli dejkom, kunu onesti. U kemm fejn għal-libertà, fejn għal-ħelsin, fejn għal-ħajja aħjar. Ma Ġesu biss. U għadhom il-ħelsin waqt li huma stess imjastrin mit-taħsir. Għax bnidem hu l-sir, smajtu għadi, ta' min jirbħu. Inti tqim lil dak li int mirbuħ bih. Ħanejdilkom isimgħuni mokkom hawn. Basta profeti tal-mulejiet jgħidu li ġej virus ieħor fuq id-dinja u basta ħajamlu vaċċin ieħor. Ġieli smajtuha? Kemm minnkom smajtuha di? Biex kom tippreparaw ruħkom. Ġejja plandemic oħra skont xi profeti talla. Plandemic, mhux pandemic, plandemic. Jiena nemmen li bosta nies li qed imutu daqqa waħda ara middak, u għed kemm qed imutu żgħar. Taħseb li kombinazzjoni daw. Jew
il-pandemic caught up with them. Dak li bellawlhom u qarqu bihom u ġelwhom joħdu bil-biża għalhekk timxi qatt bil-biża. Jekk inti timxi bil-biża diġà maħkum, diġà rebħek ix-xitan jekk inti timxi bil-biża. Ara jekk waħda mill-affarijiet jekk inti tkun żgur li inti żgur ma tiżvijax, dejjem saqsi lek innifsek, jiena qed niġi mmexxi bil-biża jew qed nimxi bil-fidi. Saqsi dejjem lilek innifsek, id-deċiżjoni li qed nagħmel jiena hija bbażata fuq biża jew fuq fidi li nafda falla u nħares lejn Ġesu. Jekk qed timxi bil-biża tiġa maħkum. By the way, daw it-twissijiet li jiena qed nitkellem fuqhom il-lejla hemm nies sew fil-Knisja Ortodossa u anke l-Knisja Kattolika jitkellmu fuqhom, imma ftit sfortunatament. Xorta ftit. X'il-maġġoranza nemmen jien li diġà huma maħkuma. Tinsiex li waħda mis-sistemi tal-Antikrist ħad tkun reliġjuża. U li jiena nemmen ħad tkun Ruma, ma mhux Ruma biss. Għaliex taħseb li hemm mexxejja reliġjużi li jridu jaqdu r-reliġjonijiet. Li ma Ġesu ħareġ b'dik l-opinjoni, jew b'dik l-idea. Ejd li lim Ġesu Kristu li bentalla l-ħaj li għalin it-triq il-ħaj u l-verità u ħadd ma jmant il-Missek biex permezz tiegħi, ħareġ b'dil l-idea ejja naqdu r-reliġjonijiet. Tidnejlek minnu? Dak li huwa kontra Ġesu jissejjaħ Antikrist. Il-pjattaforma tiġa edaw. Però teżisti f'kollox, anke f'ċertu evangeliċi, protestanti, ċertu ortodossi, ċertu kattoliċi rumani, dik żgur. Inti il-kelma tittikolha, tittimxi fuqha. Ġesu stess qal jien niġġudikakom mhux jien, il-kelma tiegħi tiġġudikakom. Il-kelma tiegħi talla hija l-arbil tiegħi u tiegħek aħwa. Kemm dal-aħħar xahar waħda mill-affarijiet li tilkom ħafna hija make sure li taqra l-Bibja. Make sure li tkun taf l-Iskrittura, speċjalment it-Testament ġdid. Iweduha mill-ħelsien waqt li huma stess imjasrin mit-taħsir. Għax bniedem hu l-sir ta' min jirbħu. Għax jekk wara li ħelsu mill-ħażen tad-dinja bis-saħħa tal-għarfien ta' Sidna u Salvatur tagħna Ġesu Kristu, reġgħu tħabblu fih u ntrebħu minnu. Kod jitkellem ħija fil-mulej. Nies li anka ġew River of Love, illum reġgħu marru lura. Bħalma dej l-Iskrittura ġej. Il-qagħda tagħhom tal-aħħar sa tkun għar minn tal-ewwel. Kien ikun aħjar għalihom li ma għarfu qatt it-triq tas-sewwa milli wara li jarfuha reġgħu lura mill-kmandament imqaddes li ngħata lilhom u ġralhom kif tgħid sewwa il-proverbju. Il-kelb idur għal rimettar tiegħu stess. U l-ħanżira l-maħsula titmijak lura fit-tajn. That's Bible. It's not Gordon, that's Bible. Holy Jesus, help us. Ġwanni 3. Ejlu kellimni Spiritu Santu. ħajjifhem min għandu widnejh bħalma tal-Iskrittura qalet biex jifhem u min jixtieq jara fil-verità. Il-pija da kollu jibqa' mistur u misteru għal min ma jħobbx il-verità. Ġwanni 3, vers 17. U l-ġudizzju huwa dawn li d-dawl ġi fid-dinja imma l-bnedmin ħabbew id-dlam. Aktar billi ħabbew id-dawl. Għax l-emil tagħhom kien ħażin. Aħwa, il-ħażen li aħna naraw qudiemna bħalma rajna fil-Olimpjadi,
bħalma rajna fil-ftuħ xi ċelebrazzjoni ftit ilu ġewwa l-Ingilterra, bħalma naraw x'qed isir fl-Amerika. Naf li hemm nistalla fl-Ingilterra, fl-Amerika, fi Franza, mela m'hemmx. Ma dawn l-affarijiet qed isiru minn fejn? Ħafna minnhom, kollha kemm huma minn governanzi li ħatafhom minn Antikrist. Għaliex pajjiżna jisiru ċertu moqżiżiet fit-toroq? Taf li kull rispett li pulizija li aħna għandna bosta pulizija jiġu riverovla. Li naf li jdejquhom daw il-moqżiżiet u ksaqat. Nies arwanin f'nofs triq. Laqqas ħdej il-baħar ta' fir-raħal. Għaliex ma jgħid xejn il-Gvern ta' Malta fuq għadi? Alla u dinja. Anka l-baħar. Allura l-baħar illum laqas tmut iħollu liedek. Għaliex ma tgħid xejn il-Gvern ta' Malta fuq għadi? Għax huma parti mill-pupazzi tal-bima immexxi mid-demonju. Għal-ħabiba mbasta money, money, money. It's money. They worship the God of Mammon. Id-demonju nnifsu. Għaliex ġol gżira għandek ħanut vetrina miftuħa daqs dinja, sex toys, sex clothes, letteralment ek xi daqshekk il-bot, letteralment Children Center. ċentru xejdu daw fej morru żoni mit-tfal. Child Care Center. Il-gżira, mhux il-gżira fej kienu jagħmlu l-prostituzzjoni, għax issa hemmhekk saret ħafna businesses. Le, fejn hemm id-djar u l-flezzijiet u l-familji bit-tfal. Għaliex il-gvern ma għamel xejn fuq għadi? Because they worship Satan. Għala bibom minn uliedkom. Għala bibom minn Alla maħlas tagħhom huwa sekur. Jekk tagħmel sex shop, għalmenu għamlu ġol misbla ta' Paċevil. Kulħadd li sar misbla jafhem. Mhux fejn hemm il-familji. U Child Care Center ma' ġembu. Nies hijacked, moħħom hijacked mid-demonju. Din l-iskrittura tgħidha ta' Tieni Timotju kapitlu 2, vers 23 il-qudiem. Moħħom hijacked. As jafu li ġew maqbuda biex jagħmlu r-rida tiegħu. Għax ma ħabbewx l-Alla, ħabbew il-Euro u jadurawh. Għax kull deċiżjoni hija x'ħanet il-flus jew x'ħan daħlu flus. Qed taraw kif qed iqumuh lid-demonju. Wieħed satanist f'Malta. Lucifer jien jgħid li hu, imma Lucifer kien fil-ġema imma sar Satana meta Alla badu l-barra minn ġewwa l-ġenna u sar Satana. Qal meta mmur il-Knisja Kattolika qal ħafna minn nies li huma satanisti narhom hemm. Mora rawa l-intervista tiegħu li għamel xi żen ilu. Għal ħafna mill-Knisja n-nies li nara ġol meta mmur qudies, iżda ma nafx x'imur qaddis jagħmel. Sewwa, imma għal meta mmur għal nara ħafna satanisti hemm. Tinejlek għaliex? Għax satanist ma jfissirx li inti tilbes xi kostum iswed bil-qrun u bil-furkattur fidejk, dak mhux satanist, dak karnival. Satanist fisser li inti tagħmel il-kontra li Alla jgħidlek biex tagħmel. Poġġuti u Alla jħobbok kif int. You wanna screw with a man or a woman with a woman. Vera, kulħadd bil-libertà jagħmel li jrid, imma ma nistax nippretendi Ministru tal-għajdlek, okay?
الدنيا اعمل اللي تريد خطبه هاي وقفك. اما تايتي انت كريستيان ما تستاش تعمل تايتين كريستيان وقعدنا نعيش في الخميس دراناتش. ايش بنتيش كريستيان؟ الكريستيان هو بني ادم كونساجرات ديديكاتو يعيش على كريستو والاسبرتو تالا يمرجا فيه والنار تالا يخجل جوا فيه. ما راح يمر يقول له اوكي يا خمبير كيك. علاش؟ عشومة معبودة من السيستما تاع البيمة اللي هي جوفرناتيفا او ريليجيوزا. ما عندي شيء كونترا هاد، تستا تمر تعمل مال البقر ومال الخمير، اعمل اللي تريد. جاست تيج لين كريستيان. من يحبك يايلك الفريتا ومن يكذب لك ما عندوش قدر يهيل عليك ولا قدر ياخذ نفسه وما عندوش قدر بزعلين الله اللي ريتيات رند كوند الله عليه. علاش؟ عش ما حبوش الدولة اما حبوا الدم وياخذوا حقهم الخلاص تدك لحبه. هللويا. احنا تجاهدين في زمن اللي في شين هين يوهر يفتشا ده يجي فوق الشانة انترناسيونالي دين البرسونا كاريزماتيكا سنيورا مملية عارفين ولا حفنا هاي جاب بولو عش هاي جيب السولوزيوني تمبورانيا تاباتشي. اسمعوني الدو أنا يك تتخ بيا يمش خانه هو عليا أنت تست praise God إنه بيجي لي تنجيب لك الفير سوا إما إبرابراو روحكم تتعلموا كيف تربوا الفيجيتالي في دياركم. عشان ليش هتعمل متى أنت ما تستاش أكتر تشتري عند الجروسر. باشوش السيستما تالديمونيو اللي يريد يجيب الكل خط من غير كاش وزعوا الكاش وتمروش جا ريستورانز يقول لكم we don't accept cash out. ريستورانز يدوك الأوبشن الراي ما نفهمها. ما تسفرزانيش بالفورس يريد نوزع الكارد عشان في السرينة هذا بتاع ديك الكارت تفوي لك ياك انت ما تخش الماركة. access denied unsuccessful. علاش؟ بالبنك انتم حطوها الماركة هي عش المنها الماركة بس يستطيع تشسها فلوس. اي اللي كيف خدايش انت وده كله وش probably حنراوع في دين الجنراسيوني. تايلوية ما تنش نيكول انا من الموت عندك البيبيز كيف خد فهموا اي اللي شدايد لهم اطفال اللي عندهم الجوع وما يستاش دماغهم عشان ما تستطيع تشتري شيء من يمكن ياك ما يكلكش الماركة البيمة التشبة الماركة يو لسم. اي اللي شدايد لهم الوديدك كيف هتفهموا اي البريشر اللي جا فوقك مثلا البوست الشغل يدك ياك انت ما تخش الماركة انا اوقف لك الشو. كون كريستياني complu accomodaw is-sistema with no hindrance, no problem. Continue to accommodate. ابدأوا قبضوا الكاش في ايديكم والريستورانت يدوا لهم يردن خلاص بالكاش. ايش هيك خلاص بالكارد اوكي. اما let it be an option مش فرصة فوقك. ċertu restaurants laqqas biss laqqas hekk idħuli b'xejn ma niklu l-ikel minn għandhom għax naf li jissapportjaw l-aġenda perverża minn eħ l-infern u huma pro il-ħmiġ kollu tal-alfabet u pro li jaqtlu trabi. Dak ma ntihomx penny.
Nkek joffru li sħun fil-ħodu u f'nofsinhar u fil-għaxija li kelb xejn. Aħna nies ta' prinċipji. Jiena ħajti nimxi bil-prinċipji. Jekk inti tħalli l-flus jibbendjawlek il-prinċipji, jekk inti raġel ta' bla prinċipji. Inti mara bla spina dorsali. And if you bend now, when things are easy, tell me how you're going to remain straight when things get harder. Hallelujah. Ix-xitan irid jiġi meqjum. Iftakar l-ewwel tentazzjoni, it-tentazzjoni ta' Ġesu, Luqa kapitlu 4. Jekk inti tassew li bent Alla, 1. Mistoqsija l-identità, tiġa ħafna Kristjani diġà jittelfu għadik l-ewwel waħda, xaqqas jafu minn huma minn fi Kristu. Number 2. Jekk inti tassew li bent Alla, ejdin il-ġabla sirħobs. Providenza. Your provision will be tested. Number 3. Jekk inti tassew li bent Alla, aqbeż minn fuq dan it-tempju Alla jibgħatlek l-anġli tiegħu biex jipproteġuk. Protezzjoni. It will be questioned, you'll be tested. Number 4. Jekk inti tittejx, imini untik dak kollu li trid. Ejd l-Spiritu Santu kellimni. Ejd l-Spiritu Santu tini spina dorsali. Divina biex jina ma nibbendja taħt l-ebda pressjoni. Jina u inti għanna nkunu bħal dak is-submarin li għavolja taħt pressjoni kbira ta' baħar li anke jekk tinżel ftit ċentimetri taħt li ma jifqalek it-tambur ta' widnejk u jekk tinżel daqsxejn iktar jifqalek ġismek, imma dik il-pressjoni ta' eluf kbar ta' tunnellati ta' ilma ma jifqax dik is-sabajn ta' falix għal pressjoni ġewwa hija ħafna ikbar minn ta' barra. Jina u inti rridu nkunu bħal dak is-submarin li għal kemm il-pressjoni fuq barra hija kbira, imma hemm xi ħadd ikbar minn ġewwa. Jismu Ġesu Kristu kbar dak li hemm fija minn dak li hemm fid-dinja. Halleluja! Don't play around. U jena x-differenza ħan għamel. Jena x-differenza għan għamel. Inti x-differenza għan għamel. Aħna, u daw il-mil kolla, kieku diġan għamlu differenzi. Kieku River of Love kolla ta' nis ta' Malta. U River of Love biex il-binja, ta' biex naħu għamma raskom. River of Love mux il-binja. River of Love huwa moviment tal-Ispiritu Santu li lebda qawwa u lebda seta u lebda u ma tista' twaqqaf fl-lebda żmien ta' din id-dinja. Għax Alla huwa l-moviment li jmexxi fir-rasta dan il-moviment. Jismu r-reta Ġesu Kristu, ir-reta rajiet, halleluja! Mela, isimgħu dawn huma t-testijiet. Dawn huma it-testijiet, dawn huma l-pjattaforma li deġa seħħu qudiemna magħkom hawn, waħda number 1. Diġà semmejtilkom xi wħud. Isimgħu, number 1, da kollu qed jiġi preparat biex jiena u inti għadha pedada xi darba tiġi sfurzat biex tieħu l-marka tal-bima u moħħkom hawn. Jekk tieħu l-marka tal-bima, jew l-isem tal-bima, jew in-numru tal-bima tintilef 1000%. Min jieħu din il-marka hemm ċans kbir li hija ċippa. Għaw Maltin jamlu programmi sħaħ fuq televizjoni jifirħu li għamlu ċippa. Boloħ. Il-poplu tijaj jitġarraf minnu qas tarfin. Għamel int. Jina li l-ek naraw il-blaħ, id forsi dara li l-blaħ, ma jħabel xazek, ma l-għamem l-abda differenza. Fid-dinja dejjem hemm żewġ tip ta' baħod boloħ, dawk li mxu wara Kristu u dawk li jirreġettaw. Jien iblaħ għad-dinja naf. Nista' nagħmel bħad-dinja niżżabel. U mmur nixxala u nieħu pjaċir fil-ġisem. Ma marriċ narmi ruħi. Għax l-eternità twila ħafna, ja?
Alleluja. Mela, dawn huma tiġà pjattaformi. Mela lil Ġesu d-demoni x'qallu biex jadurah. Ħajkollok opportunità kull jum. U moħħkom hawn għax daw l-affarijiet ma jsirux minn lejl għan-nar ikun hemm preparazzjoni bħalma diġà tiseħħu daw preparazzjonijiet li ħafna Kristjani tiġew ma jibbendjaw u jadorawhom. Imuhom, tiġà imuhom. Number 2. One, moħħkom hawn. Aħna tnejxu f'dinja li għalkemm aħna naħsbu li aħna indipendenti u privati, ma aħna privati u indipendenti ġej. Isimgħu li ġifieri. Illum il-ġurnata kull fejn tmur inti trekkjat, taf li inti tteggjat. Inti ġieli għal xi minnkom li forsi minnhom xaqsek teknoloġiċi titkellem fuq xi ħaġa llejla. U għadha fil-għodu titlalek fuq, tgħidlek għalax kombinazzjoni. Le dak l kien Alla, u laqqas kien id-demoni, kien teknoloġija li tanti hija smart illum li kif tgħid xi kelma jitlalek advertisement fuqha. It-trekkjajt. You are tracked. Għaġħud minnkom jista' jkun di too late. Poġġux għal dawk li għamiltuha ħassruha. Għalfej tagħmlu il-marka ta' subajkom bħala identification. Ma tafux li dak li tpoġġu fuq l-internet daqshekk ma tistax qatta b'doħ lura. Għaliex tagħmel face recognition? Biex issa la jagħmlu l-kamera skull kantu nira bħal met jagħmlu inti laqqas iħonof tibda tagħtu nifs. Għax inti wiċċek tiġi rikonoxxut, mhux għax is-sistema mhux xorta ħajġibuha hekk ta'. Għaliex ma tużax il-numru? Ma taħsibx li inti dak kollu għandu prezz. Inti taħseb il-kumdita ma fiex prezz, il-kumdita kollha fiha prezz. Mhux qed ngħidlek li ħadd intilab daqshekk, qed tagħmel iktar sistema faċli, qed tifaċilizza iktar lilek innifsek biex tiġi influenzat u ddettat xi jrid minnek l-Antikrist u laqas qed tinduna. Free voluntary information. Ismawni aħwa, hemm xnijat jew profeziji li qed jaħsbu li anka jaqa' l-internet jew l-Amerika minħabba xi solar flare li qed jaħsbu li ħadd fuq id-dinja. Jekk vera, għejdli kif nikkomunikaw jiena inti. Għal dawk li intom fluskom kollha qegħdin fil-bank, apparti li taf li hemm banek li diġà marru bankrupt u inti titlef kull penny, għaw min jgħidlek imma hemm sekurtà ta' xi 100,000 xi ħaġa. Imma il-mod għalla għandek 100,000, imma jekk inti ma tistax tużax għandek issa. M'għandek xejn. Tagħmlux kollox diġitali, żommu l-cash. Ota attenx tajt. Illum il-ġurnata m'hemm xejn privatezza. Għaw ġuħit minn komandkom il-dik, il-magna id-dar, tkellmuha. X'isma dik? Lem Sirja moħra. Alexia. Kelli girlfriend jisimha Alexia. Jew Alexa? Alexa. Mintom xindunaw li l-kumdita qed iġġibkom skjavi. Tas-sistema tal-Antikrist tal-bima. Number 3. Propaganda, ismawni aħwa. Min irid għadha kollha taraw dan il-messaġġ iswa bħala grazzi li taraw għadi. Tiċċassawx li għadha pitada ma ssibux dal-video. Intom taħsbu li kull ma tridu ssiru tafu kollox jgħidulkom l-Istazzjonijiet Nazzjonali ta' Malta? Għadek ma tafx kemm huma propaganda ikkontrollata bl-istazzjon nazzjonali bi propaganda perverza, korrotta, maħmuġa, mid-dranaċ u tħallas għalija mit-taxxa tiegħek int? Jekk qed tuħalik għaliblu ħadd baqalek biex qotara dan.
jiena l-ħmieġ li ma ġobniex ma noqgħodx naraħ, naqliblu. Dik hija d-demokrazija li suppost inti temmen fija. Dik hija l-ugwaljanza li suppost li inti tagħmel il-ħmieġ fuq it-televiżjoni naqliblu ma narax għax inkella Allani u nibdu nirremetti. Sewwa inti għalik forsi dak li qed ngħid jgħid jekk ma naqliblu, that's it, full stop. Dan, next. Sewwa, jiena ma narax televiżjoni. La ta' Malta u laqqas ta' għawdex. X'palviżjoni? Ħlift rimettar, ħlift għalliħ, ħlift sfurzar ta' daħ biex nisfurzaw r biex nitqu. Banalità stupidaġni. Ma fa' tajbin hemm, imma ħjar nara stazzjoni kollu huwa tajjeb mill-biċċaw minnu. Nara, jiena bħala Kristjan nara affarijiet li ħajti ma' l-ispirtu tiegħi, mhux iniktu Allaw l-ispirtu tiegħi. U mhux ħammu noqgħod nara programmi stazzjonijiet li dak li abborri Alla ħajdlu normali. Qed tifhmu kemm aħna nakkomodaw għas-sistema tal-Antikrist. Mhux jiena. Għas jekk inkun l-unika wieħed fid-dinja mhux ħanamilha. Ma ningrazzja Alla parti li għandi Alla m'iniex waħdi. Amen. Aw propaganda. Di tielet punt. Propaganda kontrollat x'informazzjoni joħroġ. Inti ma tagħtit il-verità, mhux fittex it-televiżjoni nazzjonali u laqqas privati, mur fittex il-kelma, mur fittex ċertu channels fuq pereżempju il-pjattaforma X ta' Twitter. Hemm pjattaformi oħrajn li inti tfittex li ma jibżgħux jgħidu l-verità l-affarijiet kif huma. Jgħidulek l-ofs l-istorja. Għaliex ma jridux li toħroġ ċertu informazzjoni. Qegħdin f'sistema ta' jekk jiena ma naqbilx miegħek jew ma nogħġbokx, jew speċjalment dak li jiġu kkanċellati dak li jgħidu l-cancel culture. Il-biċċa kbira li jiġu cancelled huma nies ta' morali konservattivi, dak li jiġu kkanċellati. Nies li għandhom, għaliex inti taħseb fuq l-news meta jkun hemm xi atleta jgħid praise Jesus iħassru għaw jaqtaw ilu barra. Għaliex il-Kristjani qed jikkanċellaw. U cancel culture, you know what it is cancel Christ out. That's the cancel culture. Hello, wakey wakey. Ara l-perverzjoni tul-ħmieġ. Dak mhux cancel, dak ippropagaħu ġabsu ma' kull kantoniera. Il-cancel culture, għaw minnkom smajtu għal-cancel culture? Għaw ma smajtu għal-cancel? Daw, ġviri, għataw il-vuċi taħħom. U ta' minn għaraw il-vuċi. Il-vuċi konservativa, il-vuċi morali, u il-vuċi kristjani, li huma pratikament kollha kważi l-istess. Dik hija s-sistema tal-Antikrist. Li ħafna kristjani laqqas biss ixommuha. U jaħsbu li okej. Punt 4. Li tiġi semmejtilkom, it-teknoloġija ikkontrollata mis-sistema tal-Antikrist. Ikkontrollata, il-flus tiegħek jiġi kontrollat. Għalhekk inti tużax biex affarijiet elettroniċi, mur ixtri bil-euros bil-karti. Bil-flus. Naf li komda li jitħallas bil-elettronika, ma tħallas biss elettroniku. Uża cash ukoll. Ħallina ma nkunx parti mis-sistema. I don't want to be an enabler to the system of the beast. Alleluja. Punt 5. Madwar id-dinja xed naraw. Taqlib. Rewixti. Xejdu riots. Xejdu l-om bil-Malti riots. Rewixti riots. Ribelli. L-Ingilterra. Danimarka. Germania. Poland. Medio Orient. L-Amerika. Kanada. Rewixti. Hemm ħafna nies li mhux bil-forsi huma Kristjani li ċertu affarijiet idejquhom ukoll. Anke nies li mhumiex Kristjani dawn l-affarijiet idejquhom. Mhux hemm ċertu nies li grazzi mulej qed jaraw ċertu affarijiet. Kollha parti mis-sistema tal-Antikrist. Mexxejja, punt 6. Madwar id-dinja jingħaqdu biex iġibu pjanijiet biex iġibu governanza waħda mondjali. Reliġjon waħda. Ta' għanilek, għal min ma jafx il-Kristu,
li inti tgħidulhom ma ħanaqdu r-reliġjonijiet. Ixiħlew ħajkonna l-unità fl-aħħar. Int balalu. Int moħħok hijacked. X'unità? X'unità? Inti tista' timmaġina lil Muhammad u l-Ġesu Kristu jitolbu flimkien. Ġesu jgħidlek jiena ġejt biex immut għalikom u Muhammad jgħidlu amen, ara naħnoqtlok iżda. Taf kemm iddum l-unità? Naf li mhux kulħadd hekk ingasal Alla. Intom qed tqumu jew għadkom redin? Le mhix ħolma ta' di. M'intix toħlom. It is the truth. Hija r-realtà. Number 7. Liberalizmu sfaċċat, sfrenat. Liberalizmu. Jippratikaw it-tolleranza u mbagħad joppressaw, jibbulijaw il-Kristjani. Daw l-istess li jgħidu rridu t-tolleranza u l-ugwaljanza. X'tolleranza? X'hija tolleranza? Iktar ma jippratikaw it-tolleranza, iktar ma jittollerawx Kristjani. Il-verità. Jina I don't mind jek titejg li mġnun, imtektek, mux ħannuħu għalija inti li ma t-tinix identità, ma tammilix differenza x'taħseb inta fuqi. Mas kemm jgħidu li xorti. Praise God, don't stop, keep going. Grazzi tal-attenzjoni. Jina bnidem ma jtinix, l-gvern Malti, l-gvern Taljan Amerikano ġeniż. U l-ebda persuna politikanta, jew tat-teatrin għal-kem kollha teatrin, jew nkella tat-televizjoni l-ebda waħda minnhom ma tini identità. L-identità tiegħi tinseb f'persuna waħda biss u ħadd ma jista' joħodili bl-ebda mod għax tajli Ġesu Kristu li ben tal-ħaj. Jekk il-bniedem ma tak xejn, il-bniedem ma jista' joħodlok xejn. Jak dak li għandek insikur li tajulek Kristu, mela l-ebda bniedem ma jista' jħodulek. Halleluja. Xahar ieħor jibdew l-iskejjel f'Malta. X'ħajjalmuhom it-tfal? Lillu riedkom ta' 7 snin, 8 snin li għandna stejjer bil-provi. Li ġewwa skejjel Malta u Għawdex. F'Malta żgur, ma nafx hekk Għawdex żgur. Jgħallmu tfal kif jimmasturbaw. Jew jgħidu lil boys issa tfiss buks boy ieħor biex tipprova kif tħossok. Ma jkunx it-tifel tiegħi. Ma jkunx it-tifel tiegħi. Kemm minnkom titollerawhom dawn l-affarijiet? Tidnejdilkom xed jagħmlu ħafna nsara kattolċi u anka evanġeliċi xed jittolleraw. Aħna Malta bħala pajjiż aħna mberkin li għandna l-innum ta' pajjiżna huwa talba. Taf li ħafna knejjes, ħafna skejjel f'Malta neħħewh l-innum Malti? Xiġifieri, nistħi ngħid li jien Malti. Biex nakkomoda il-barrani, kun ħobbukom barrani, intom Maltin ħobbukom taf nħobbukom. Imma menix lest imbidda l-identità ta' għallabda wieħed minnkom. Jiena Malti, in Taljan, in Braziljan, in Taljan, Franċiż, in Ingliż, Gloria al-Mulej, nħobbukom aħna fil-milja waħda fi Kristu. Imma aħna Malta ngħixu. Mhux ħanbiddel, ħanarmi l-identità ma' jiena patriot. Meta jgħidlek patriot ġifi mhux għax jiena kontra l-barrani jiġu Malta ta'. Le minix, għaxina barrani kont fl-Amerika, u mnalla kienet l-Amerika li jax ġabet d-nis. Meta jgħidlek ġabet d-nis, ġifiri, grazzi mulej, Alla ma setax jaqbadni Malta, xin kollu nġri l-għulem.
Mbagħad meta mort l-Amerika sabni f'post wieħed u sabni. Amen. Imma ġifieri nemmen li kull persuna jisħoqlu li kollu futur sabiħ u jekk inti sibtu Malti Malta, Gloria l-Mulej, welcome. Imma tiġix tgħid li ma nkantax lil Malti għax int barrani da? Le hija tale mhux sewwa. U naf li ħafna u din mhix kursija ta' barranin ta'. Din mhux għax il-barranin ta'. Għax ħafna mill-barranin x'differenza tagħmilhom tkanta l-għanna Malti jew tkanta l-għannu Awċi. Mhux il-Malti, hija l-governanza li għandna pajjiżna maqbuda mill-bima. Għax kieku vera jħobbu l-Maltin u meta jidħol f'dak is-sitta poter li ħafna boloħ ituhom. Naf li xi ħadd tatih, naf għandek raġun, li xi ħadd tatih. Għandek raġun, vera. Jiena wkoll irid nagħtih xi ħadd, ma sewwa m'għax narmi l-vot u tarmuhx il-vot dejjem il-vot. Imma apparti minn hekk. Għaliex jekk huma Maltin, jiena gburi li Malti. Mhux qed ngħidlek li jiena Malti aħjar mill-Ingliż jew Malti aħjar mill-Amerikan. Le, kulħadd aħna grazzi mulej, aħna Ministeru Nations for Christ. Id-nazzjonijiet kollha Kristu jridhom u għal kulħadd Ġesu l-istess u aħna kollha maħbubin l-istess mill-istess missier. Hemmhekk għandna Indjan, hemmhekk għandna Brażiljan, hemmhekk għandna Taljan, għandna Ingliżi, għandna Spanjoli, minn kull imkien, grazzi mulej. U qatt ma ħassejtukom minuri għax aħna ma nittrattaw il-ħadd inqas minna għax aħna konna ndas fejn Kristu. Imma tiġix tgħid li basta titkellimx bil-Malti għax jiena ma ħobbux il-Malti, ngħidlek iktar ħatkellem bil-Malti. Imma qatt ma kienet issue. Għax l-issue l-ajja tal-Taljan, l-ajja tal-Brażiljan, l-ajja tal-Indjan, l-ajja tal-Ingliż. L-issue hija governanza maqbuda mifnija mill-bima. Hello, anybody home? Il-barrani li nafina jħobbu l-Malta, grazzi Ġesu, ħafna il-biċċa kbira minnhom il-barrani huma barrani għax huma mhux Maltin ġifieri, għax huma ħuti fi Kristu mhum il-barrani xejn. U jħobbu l-Malta u ġew hawnhekk u jsabu futur hawnhekk. Il-mulej birikom, grazzi mulej. Grazzi li ġejtu. Ej mhix kwestjoni ta' barranin ja ħasra. U laqqas ħanejda, jien m'iniex Musulman, u laqqas hija muskoni ta' Musulmani ta'. Mhux għax għall-Musulmani jagħmlu li inti Malti u l-fidi ta' Malta hija nisranija, jonorawha dik, issa mhux jgħidlek ħanaqba, forsi mhux ħajġġojnjaw għandhom dritt, ma jġojnjawx. Imma ħafna minnhom laqqas jagħtu kawża l-affarijiet, għax mhijiex kwestjoni ta' laqqas tan-nies reliġjużi, hija tal-governanza maqbuda mill-bima. Amen, jiena intaqa' ma' bosta Musulmani u fitri jgħidu li kemm nuħu pjaċir nisma' l-programm tiegħek fuq-television. Istra ngħidlu vera? Jgħidli iva, jgħidli għax ħafna affarijiet li tgħid naqbel miegħek. Mbagħad ikkelmu lejtina opportunità biex nitkellmu nagħtihom il-Ġesu. Min jgħid iva u min jgħid le. Dik hija l-libertà. Dik hija l-libertà. Amen. Halleluja, inti ma tistax tkun Kristjan ġenwin għax ġejt sfurzat. Kristu għandu armata kbira u kollha volontira. Amen. Intom li sejrin ħadiħu dilkom l-iskola, ejdulhom lis-surmast, l-headmistress, ejdulhom jiena ġo pajjiżi irrid inkun naf li ġo din l-iskola, speċjalment jekk tissejjaħ tal-gvern, avolja anke l-privati għax l-Orta Malta qegħdin hawn. Ejdulhom jiena rrid inkun naf li hawnhekk qed isir l-unnu Malti. U jekk ma tidux jagħmlu l-unnu Malti, ejdli x'inhi r-raġuni. Għax aħna Malta qegħdin. Amen. Eżis aħwa. Nispera li kienet wake up call, qed tindunaw daw l-affarijiet. Il-pjattaforma tal-Antikristi ġa daw. Qed tindunaw li għadha ġa daw. Qed tindunaw li il-pjattaforma tal-Antikristi daw. Mela preparaw ruħkom sew. Dak li smajtu, ħanejdukom xi ħaġa oħra. Ħatgħid li forsi xi minnkom tgħid li qed tgħid ċuċċata. Ma jimpurtax jistgħu tgħidlu il-pastor taċ-ċuċċati, mhux ħanuħu għalija. Anzi nagħmel poster, ħalleluja, niftaħar kemm jiena Gloria l-Mulej, minn ġib ferħ. Ħalleluja. Sawa, jekk għandkom karozza li taħdem bil-petrol u diesel, neħwix.
Neħħuix. Just make a note. Just make a side note. Għal min għandu karozza l-elettriku biss. You may have a problem in the future. Not long future. It's all about control. Control, it's just control. Jekk inti ma tixtieq kontrolla mela l-bniet inti tagħtih l-option. Il-moment li neħħejt l-options qed tikkontrollani. U l-governanza ta' Malta dak li qed jagħmel ftit jikkontrolla l-poplu. Però mhux għax ta' Malta biss, għax hija maqbuda mill-bima li hija mexxija sistema tal-bima tal-Ewropa, governanza li tisseħħ fl-Apokalissi kapitlu 13 u anke f'Danjel kapitlu 7 li hija mexxija mix-xitan innifsu. U għalhekk il-Kristjani ġibbu lijati u persegwitati ġo pajjiżi li suppost fil-Kostituzzjoni tagħhom huma nsara. X'għan għamlu aħwa? Enqumu bil-fa. Il-lejla, ħansaqsikom mis-sosija. Tgħidx, Pastor, wow, kemm kienet powerful il-preach. Praise God, glorja kollha li mulej. Il-lejla taf x'għan ngħidilkom quddiem Alla. Li inti ħatidher qudiemu żgur xi darba. Żgur! Int les li tkun parti mid-differenza? Les li tagħmel differenza? Ħanejdlek aħwa. Inti jew ma' Alla jew kontra Alla. Neutrali ma jeżistix. U l-moment għajt, ma rridx nażel, għażilt li ma tażilx. Għażilt. Alla sejjaħlek lilek biex inti tkun dal fid-dinja. Biex tagħmel id-differenza. Biex inti tkun ta' tama għal bosta li huma mitlufa. Biex inti ma tkunx parti mis-sistema tal-bima fej l-Antikrist qed jirrenja. Biex inti tkun vera bnidem ta' spina dorsali ta' prinċipji nsara kristjani fej Ġesu Kristu huwa ċentru, Ġesu Kristu huwa ras u Ġesu Kristu huwa l-bidu. Ġesu huwa Kristu huwa kollox. Kull ma nagħmel jiena u inti ħajjitna hija Kristu. U dak li Kristu ma jagħmilx tagħmlu inti. Għax jekk tagħmel dak li Kristu ma jagħmilx inti tagħmel bħal Antikristu. Hemm ċertu restaurant, chain restaurants, għandkom bżonn tibbojkottjawhom għax huma pro agenda militanti perversa minn l-infern u l-abbord. Jekk tidu kafe, morru ħaduh minn xi ħadd Taljan, kafeterja Taljana. Mhux xi chain store. B'xi sirena fuqu li tirrappreżenta l-spirtu tal-marine spirits u li meta tmur tiċċekkja fuqhom jieħalsu jisponsorjaw l-abbord. Qed nitkellimkom bis-sinjali issa. Il-lejla tallim xi ħaġa? Armata tal-mulej. Inti trid tkun parti mis-sistema tas-saltna talla jew mis-sistema tal-Antikrist. L-għażla f'idejk. Jew waħda jew l-oħra, fin-nofs ma jeżistix. Il-lejla għaw xaħat, il-lejla li pastor, il-lejla nixtieq nagħti ħajti lil Ġesu Kristu. Il-lejla nixtieq nagħmel deċiżjoni biex jien nkun vera ta' Ġesu Kristu. Jekk dal-persuna janti bla tlaqli u bla misħija għandek opportunità biex inti salva. U ħanejdlek drittu tont, jekk qatt ma smajta minn xi ħadd, ħadd ismagħha minn dan il-ħmar. Mingħajr Ġesu Kristu tintilef u tmur l-infern. Mingħajr Ġesu Kristu mhux jgħid iwa nemmen fil-bambin ta' qalbi. Ejja, let's grow up, il-bambin ma jeżistix. Tittati ħajtek il-Ġesu u tittamel bħalma qalek Ġesu. Tkun issegwi lil Ġesu. Issegwi l-Ġesu ġifieri tagħmel dak li joġob il-Ġesu, dak li jħobb il-Ġesu u dak li jobgħod Ġesu u dak li jabborri Ġesu tittabborriħ u tobgħodu wien.
Ma tistax Ġesu jgħidlu ħażin u inti tgħidlu ma mhux daqshekk ħażin ta' tajjeb. Le ħażin. Le ħażin. Fastaq. Dik tfisser tkun integru, dik tfisser bniedem tal-punt integru. Li qudiem il-pressjoni tal-ipokrisija u l-ħmiġ u l-perverżjoni, l-abjad tista' taqbad tgħidlu abjad. Thank you, Jesus. Amen. Kikun nistalla kollha jitkellmu. Kikun nistalla vera kollha jitkellmu. Jew ikonna hawn min glorju spirituali u s-sema tinvadi din l-art. Kikun nistalla ma jżommux lura u jitkellmu. U temminx il-gidba ta' xidan, billi titkellem inti, x'differenza tagħmel? Mela tkellem iktar. Għax xidan qed jorik li inti teddida. U tipprova joħodlok il-sienek li fommok u leħnek. Tkellem iktar. Amen. Għaw xaħat il-lejla li pastorina l-lum nixtieq nagħti ħajt il-Ġesu Kristu għalidejk. Għaw xaħat l-ewwel darba. Ħanwisik mingħajr Ġesu tintilef. L-infern hemm jistennik. Għaw xaħat għalidejk. Jekk inti tmut il-lejla, inċert 100% li ħadmur il-ġenna. Nista' ngħidlek mhux ir-reliġjoni salvak, mhux river of love salvak, mhux kemm inti tajjeb inti u kemm tagħti flus lil karità salvak. Ġesu Kristu jsalvak u biss Salvatur. Amen. Dak kollu li għolajtu jdejkom li suppost li għolajtu jdejkom, poġġi qalb, id waħda fuq qalbek, u għajda talba warajja. U għajda minn fommok, għajda għajat. Għajdu missi qaddis, għajda minn qalbek, missi qaddis, grazzi tal-kelma qaddisa tijak. Ġesu Kristu, iben dalla l-ħaj, nitolbok, salvan il-lum, aħfirli, id-nubit kolla tijaj. Mulej jiena nirrinunċja u niċħat is-sistema tal-bima tal-Antikrist u tad-demonju. Spiritu Santu nebbaħni, allimni, iftaħ li għajnejja, imlini bin-nar għaddis tijak, ħaniddixxerni u ma nħallix li l-nifsi niġi traxxinat mal-ħmieġ ta' dan id-dinja u s-sistema diabolika tal-bima u tal-Antikrist. Ġesu! Inti r-re tar-rejiet, inti li bentala l-ħaj, inti s-sultan ta' slaten, inti li mittalija fuq il-salib, ma t-tilet jum erġajt il-xustajt, rebbieħ fuq il-mewt, fuq il-demonju u fuq l-infern. Ġesu Kristu, inti s-sit tijaj, inti s-salvatur tijaj, eja fħajti issa stess, u imlini bl-Spiritu Santu, imlini b'mħabba għal-verità. Millum il-qoddim, irrit nejx għalik mulej, għatin il-kuraġġ, għatin il-saxħa, biex nejx il-verità, biex nxandar il-verità, biex nħobb il-verità. Fisem Ġesu Kristu ta' Nazaret. Amen, amen u amen. Halleluja! Halleluja! Gloria li l-akmul għaddis. Għaddaw kolla li intom edin fuq YouTube u Facebook. Jekk ħassejtu ċaqliqa, il-terremot ġi minn ġewwa River of Love. Halleluja. Aħjar neġi xejkjat bil-qawwa talla, minn neġi xejkjat mill-ladu. Ix-xejkjatura talla tqajmek u salvak. Ix-xejkjatura tal-demonju tkissrek, tmardek u toqtlok. Amen. Facebook u YouTube ix-xerjaw aħwa Maltin u Awċin. River of Love, ix-xerjaw dal-messaġġ. Ma kullem kien. Ħallihom dox iġġilet għalija għax xi ħadd jgħid ħallihom imaqdru qalbi meta jgħidu xi ħmerija u meta jqogħdu jaqalgħu il-paroli fil-vojt. Ma tjuru xejn, ma tgħidu xejn fuqi. Kull ma tjuru xejn fihom. That's it, don't worry about it. Ħallihom jgħidu. Ħallihom jgħidu li jridu. Halleluja. Thank you, Jesus. Għajdilhom grazzi tal-attenzjoni f'ismi. Pija, narawkom is-sib li ġej. Sumu, itolbu, aqra l-kelma u kula l-kelma. U tħalli lebda sistema u lebda ċirkustanza tibbendjak biex tagħmel kompromessi biex inti issir parti mis-sistema tal-Antikrist.
ħankomplu nitkellmu fuq dan is-suġġett bla Alla kif l-Ispiritu Santu jmexxini. Pija ftakar Ġesu Kristu huwa l-mulej u r-re jisaltan fuq kull ħadd fuq kull qawwa u seta'. U Ġesu reġa' ġej. Ġesu reġa' ġej. U hemm ċans serju kbir li jiena u inti hija dik il-ġenerazzjoni li naraw il-Ġesu Kristu ġej. Alleluja. Halleluja. Ciao ciao. God bless you. Ciao. Halleluja.